Il-Gvern ħallas il-fuq minn 450 miljon euro lil Vital su Stewart bi kważi 220 miljon euro minnhom imorru għand Stewart Healthcare fosthom pagamenti li tħallsu minkejja li l-Prim Ministru Robert Abela kien konxju bil-ħadma li Konrad Mizzi kien għamel bi flus il-poplu Malti Wawċi. Mhux hekk biss talli minħabba prassi legali rriżulta li trasferiment bejn Vitals Global Healthcare u Stewart Healthcare kellu jkun dikjarat null. Dawn il-fatti u ħafna aktar ħarġu mill-konklużjonijiet tar-rapport tal-Awditur Ġenerali brabta ma' tliet sptarijiet li ma' konklużjonijiet il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard u Segretarju Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Andy Ellul ma ċaħdux, anzi sistow li l-Gvern għandu soluzzjonijiet. It-tlieta wara nofsinhar il-Labor sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet fejn attakka lil Partit Nazzjonalista li, ironikament, kien biss grazzi għalih li ħareġ fil-beraħ dan il-frodi minn flus il-poplu. Bil-kelliema ta' Abela jinsistu li n-nies għandhom fiduċja fid-deċiżjonijiet li qed jieħdu. Dan l-għada li l-Gvern Laburista rrifjuta li jiddiskuti rapport ta' aktar minn 450 paġna fil-Parlament matul is-seduti ta' 3 u l-4. Minflok, rrid illi jieħdu pawża ta' sija jaqraw il-verżjoni mqassra ta' 100 paġna u jiddiskutuha dak il-ħin. Net News staqsa lill-Ministru Jonathan Attard tal-fejn il-Gvern ta' Robert Abela ma nħallx minnu fih mill-kuntratt ma' Stewart fejn apparti li kien spiċċa konxju tal-ħadma ta' Mizzi sa minn meta ħarridni tal-pajjiż minn wara Joseph Muscat kien informat ukoll bil-frodi li kienet iseħħ minn Stewart infushom anke fl-2021 iżda Attard għażel li jaħrab mid-domanda. Ma taħsibx li kien hemm dawk l-opportunitajiet biex jinħall u ma nħallx? Kontrarjament għal dak li qed tgħid inti, hija kompletament asseruzzjoni li ma ssibx tebda bażi, anzi bil-maqlub. Il-ġurnalisti preżenti inkluż Net News staqsow għal aktar minn darba li l-kelliema tal-Labor jikkundannawx l-aġir ta' Konrad Mizzi u għal liema raġuni baqgħu jattulu 3 nisaħ. Iżda huma baqgħu jaħarbu mill-mistoqsijiet. Hemm kundanna ċara għal dawn it-3 persuni. Ħanilek l-aqwa messaġġ li jista' jintbagħat huwa messaġġ illi aħna qegħdin nofru s-soluzzjonijiet, qed nieħdu d-deċiżjonijiet opportuni biex is-sitwazzjonijiet illi l-isfidi li kien hemm din il-konċessjoni li aħna rikonoxxejna li din il-konċessjoni li tmur lura l-2015 kellha l-isfidi tagħha. Ministru, jiġifieri għamiltu 3 snin tattulu lil Konrad Mizzi. U se tibqgħu tattulu, se titolbu biex issir investigazzjoni mill-awtoritajiet fil-konfront tiegħu. Francesco Catania, għal Net News.